Trevor Żahra twilet fix-xahar tal-Miliet tal-1947 ġewwa ż-Żejtun. Missieru kien jismu Walter u ommu Ġuża. Għalihom Trevor kien it-tielet wild. Żahra studja fl-Iskola Sekondarja Teknika ta' Raħal Ġdid u sitt klassi fil-liċeo. Fl-1966 daħal jaħdem għal żmien qasir mal-istazzjon ta' televiżjoni lokali. Bħala kittib tal-iskripts. Kien ukoll jipproduċi programmi għat-tfal u jagħmel xogħol ta' presentation officer. Fl-1967 daħal il-kulleġġ tal-Għalliema u wara beda jgħallem il-Malti u l-arti fl-iskejjel sekondari. Kien żgħir, Żahra wera interess fil-kitba u fl-arti, tant ix-xogħlijiet tiegħu ġew pubblikati minn kmieni. Bejn is-seba' snin u 19-il sena kien membru tal-Azzjoni Kattolika taż-Żejtun fejn kien attiv ħafna fil-palki, jrexta, ipinġi x-xenarju u jikteb il-fares, idoq fi gruppi ta' mużika pop, kif ukoll kien jeditri għar-rivista ċkejkna bejn il-membri. Fost l-ewwel kitba tiegħu li għad fadal minn dan il-perjodu, insibu l-praspar ta' kunċettu Marinton, li bosta minnhom kitibhom fis-sekondarja. Fl-1971 għamel id-debut tiegħu fid-dinja tal-pubblikazzjoni bil-ktieb il-Pulena tad-Deb. Minħabba s-suċċess li kellu Żahra, kompla jikteb kull tip ta' xogħlijiet, fosthom stejjer qosra, rumanzi u poeżija tfal. Iżda mhux għalihom biss, tant li fl-1973 ippubblika l-ewwel rumanz tiegħu Is-Sur Mast, rumanz li 20 sena wara Żahra adattaha għall-palk. Żahra mhux sempliċiment kittieb passiv, iżda l-kuntrarju dak li jemmen fih ixandru permezz ta' żjarat fl-iskejjel fejn itkellem dwar l-importanza tal-qari. U stess iżhom lilu nnifsu aġġornat billi fost kollox jattendi seminars barra minn Malta. Żahra wara bih ta' posta premjiet letterarji prestiġjużi fosthom għal diversi drabi l-Premju Nazzjonali tal-Ktieb, ngħidu aħna bir-rumanz taħt il-Beraq tal-Palm tal-1974. Diċembru tal-2004 ġi onorat bil-Midalja l-Qadi tar-Repubblika. Trevor iżewġ l-Stella fl-1971 u ma kellhom żewġ titfal. Stella mietet fl-1989 u l-lum huwa jinsab irtirat wara karriera ta' 33 sena.